Neville Gaffa, impjegat mal-gvern li lanqas l-istess Prim Ministru ta' dak iż-żmien ma kien jaf ma' min jaħdem eżatt. Parti minn tim ta' nies minn setturi differenti li mar il-Libja mar kont informat illi ħajko qiegħed jattendi hemm uża l-kuntatti tiegħu mal-gvern Libjan fisem il-gvern Malti huwa parti minn Who's he employed by then? Which ministry? He's employed by government, issa l-kontratt tiegħu ma nafx xejn għax mhux disponibbli għalija li noqgħod nara issa. Jitla Libja jirrappreżenta lill-Gvern Malti, imma hu stess jirrifjuta li jispjega x'kien ir-rwol tiegħu tul dawn iż-żjarat. U talbiet mill-medja magħmula skont il-liġi tal-libertà tal-informazzjoni għal kopja tal-kuntratt ta' impjieg ta' Gaffa mal-Gvern ġew miċħuda. Forsi wieħed mill-aktar karattri li baqa' misterjuż, marbut ma' tmexxija tal-Gvern ta' Joseph Muscat. B'Muscat stess ma jafx jew jaħbi informazzjoni dwaru. Transferred to where? L-ħatar bandek il-kuntatti, naħseb il-kuntatti tiegħek jistgħu jgħidulek fejn kien trasferit. Issa Gaffa xehed fil-qorti li kellu passaport diplomatiku u jgiddeb b'mod kategoriku dak li sa ftit ilu kien il-Ministru tal-Affarijiet Barranin, Carmelo Abela, meta kien qal li Gaffa ma kellux passaport diplomatiku. Jiġifieri fil-waqt li Carmelo Abela qal li Gaffa ma kellux passaport diplomatiku, Gaffa qed jgħid li kellu u qed jgħid dan taħt ġurament. Intant fil-waqt li Robert Abela warrab lil Gaffa wara li Chris Fern kien keċċih mill-Ministeru tiegħu, l-istess Abela għadu ma ħareġ l-ebda reazzjoni dwar dak li qal Gaffa fil-qorti fl-istess seduta, jiġifieri li hu kien qed isalva l-ħajjiet tan-nies preferenza għall-immigranti li jitilqu mill-Libja u baqa' ma qalx jekk kienx marraf b'dan l-arranġament. Robert Abela kien l-avukat ta' Gaffa fi żmien meta Gaffa tkeċċa mill-Ministeru tas-Saħħa mid-Deputat Prim Ministru Chris Fern.